Rainbow Families Network, flimkien mal-President's Foundation for the Wellbeing of Society, se jniedu proġett biex ikun offrut spazju protett għall-ġenituri li jidentifikaw ruħhom bħala LGBTIQ kif ukoll it-tfal tagħhom. Inħass il-bżonn għal dan il-proġett wara li saru numru ta' laqat ma' familji fejn esprimaw il-ħtieġa li jkollhom spazju protett fejn dawn ikun jistgħu jaqsmu d-diffikultajiet li għaddu minnhom ta' kuljum. Dawn il-laqat se jsiru b'mod regolari fejn se jkollhom l-opportunità li jipparteċipaw f'diskussjonijiet mal-professjonisti. Ruth Farrugia, direttriċi tal-President's Foundation for the Wellbeing of Society, saħqet li se jaħdmu aktar bisħiħ ma' dawn il-familji fejn se jaraw x'inhuma l-biżgħat u l-problemi li għaddu minnhom ta' kuljum. Min-naħa tagħha Colette Farrugia Bennett li hi koordinatriċi tal-MGRM qalet li l-familji li għandhom tfal gej jgħaddu minn ċerti sfidi differenti minn ta' familji oħra, għalhekk għandhom bżonn jiftu qalbhom ma' nies oħra li jinsabu għaddejjin mill-istess esperjenzi. Tfal li jkollhom ġenituri LGBTIQ jistgħu jiltaqgħu ma' ċerti sfidi meta dawn jibdew imorru l-iskola. Nil Falzon flimkien ma' raġel tiegħu adottaw żewġ tfal din is-sena u jisqar li kienet sena ta' emozzjonijiet ta' kull tip. Rid jispjega lit-tfal tiegħu dwar l-identità tal-familja tagħhom u l-bullying li jistgħu jgħaddu minnu. Jisqar li għaddewlu ċertu mistoqsijiet minn moħħu bħal jekk dawn it-tfal se jkunux imċaħda mill-figura tal-om. Alex Caruana li huwa persuna transgender jgħid kemm kienet diffiċli għalih li jitkellem dwar s-sesswalità tiegħu. Għalhekk jista' jifhem kemm iħossuha diffiċli dawn it-tfal u żgħażagħ. Għandhom ikun jafu li mhumiex waħedhom u li ħadd mhu se jġudikhom. Jifhem li ġenituri jkunu mbeżżajn u forsi ma jaċċettawhomx, għalhekk dan l-ispazju protett se jkun ta' għajnuna għal dawn il-ġenituri. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka tinsab gburija b'din il-kollaborazzjoni għax hemm ħtieġa kbira li ngħinu lil dawn in-nies. Irrid ikun hemm bidla fil-mentalità, fil-kultura u fl-attitudni biex bekk inkissru l-istereotipi. Ma trix tħares lejn nies skont l-orjentazzjoni sesswali tagħhom issa skont il-ħiliet tagħhom. Finalment dawn it-tfal għandhom jiġu mrobbija fl-istess valuri, rispett u ugwaljanza li jxraq lil kull persuna. Dan se jkun pass ieħor biex bħala Parijiż inkunu fuq quddiem net fil-bidla kulturali u mentali u bekk isir pajjiż inklusiv.